ċelebrazzjoni ta' dan il-jum storiku ntlaħaq propju ftit tal-ħinilu meta Mary Louise Colero Preca ħadet il-ġurament tal-ħatra tagħha bħala id-disa President tar-Repubblika ta' Malta biex xira imiss issa li l-eċċellenza tagħha tagħti l-ewwel diskors tagħha f'din il-kariga. Din mhijiex ċelebrazzjoni ta' persuna waħda imma ċelebrazzjoni tal-poplu Malti. Hekk beda l-ewwel diskors uffiċjali tal-President tar-Repubblika ta' Malta, Mary Louise Colero Preca. ċelebrazzjoni ta' poplu kbir li jgħix fi stat sovran. Dan huwa l-jum fejn bħala Maltin u Għawċin narfu lil xulxin bħala ġens wieħed. Ġens li minkejja li aħna żgħar fin-numru, xorta rnexxielna mal-milja ta' snin nikbru, nissaħħu u nkunu kapaċi ngħixu brajna fidejna. Ġewwa s-sala tal-Gran Kunsill il-President saħqet kif il-ħatra tagħha hija sors ta' responsabilità storika li tħeġġeġ fiha aktar imħabba lejn pajjiżha. Mary Louise Colero Preca fisret kif il-prijoritajiet tat-terminu tagħha bħala President ser ikunu it-tisħiħ tal-għaqda tal-poplu, it-tisħiħ tal-volontarjat tal-pajjiż u l-ħidma sabiex it-tfal u żgħażagħ jingħataw vuċi fis-soċjetà u l-anzjani jingħataw aktar viżibilità. Wedet li minn din il-kariga se tkun qed tissokta bil-ħidma tagħha favur settur ta' solidarjetà soċjali aktar b'saħħtu. Il-President appellat għar rispett lejn il-multikulturaliżmu, sfida soċjali ġdida li qed tolqot lil pajjiżna u għat-tolleranza. Għaliex meta wieħed jirrispetta d-diversità, skont Colero Preca, iħossu ħieles u joħloq il-qofol tad-demokrazija. Saħqet dwar l-importanza li l-poplu Malti u Għawċi kollu, inkluż l-emigranti Maltin, japprezzaw u jozzu l-identità ta' pajjiżhom. Il-President Colero Preca stqarret li hija determinata li tħares lejn l-imparzjalità politika u li dak kollu li se twettaq huwa b'sinjal tal-imħabba tagħha lejn il-poplu u lejn pajjiżna. Irrid inkun denja tal-fiduċja li llum qed tagħtuni u għal dan il-għan jien inwedkom li se nibqa' dik il-persuna li dejjem kont, persuna li magħha tista' titkellem u tiftaħ qalbek. Id-diffikultajiet tagħkom huma l-isfidi tiegħi, is-suċċessi tagħkom huma l-ferħ tiegħi. Intant wara dan id-diskors flimkien mal-President Emeritus George Abela selmet lin-nies mill-Gallerija tal-Palazz. Xi ħaġa li għamlet ukoll flimkien mal-Prim Ministru Joseph Muscat, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u chairperson tal-Alternattiva Demokratika Arnold Cassola. Wara dan iffirmat littra tal-ħatra tagħha bħala kap tax-xirka ġieħ ir-Repubblika u l-Ordni Nazzjonali.